Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien resqu fuq Ġesu xi Fariżej biex iġarbuhu qalulu jista' wieħed jitlaq lil martu fuq xi ħaġa tkun xi tkun. Iżdu qalilhom ma qrajtux li sa mill-bidu il-ħalliq għamilhom raġel u mara u qal minħabba fekk raġel li ħalli lil missieru l-ommu u jingħaqad ma' martu u t-tnejn isiru ġisem wieħed. Għalhekk mhumiex iżjed tnejn imma ġisem wieħed. Mela dak li jgħaqad Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. Qalulu mela allura għaliex ordna Mosè li żewġa jagħtiha l-kitba tad-divorzju jibgħatha. Qalilhom kien minħabba li busija ta' qalbkom li Mosè takom il-permess tibgħatu n-nisa tagħkom, iżda ma kienx hekk mill-bidu. U ngħidilkom li min jibgħat il-martu barra l-każ ta' żwieġ ħażin u jiżżewweġ oħra ikun ħati ta' adulterju. Qalulu d-disċipli mela la darba din il-kondizzjoni ta' raġel mal-mara ma jaqbilx li wieħed jiżżewweġ. Iżdu qalilhom mhux kulħadd jifhimha din il-ħaġa, imma dawk li lilhom jingħata li jifhmuha. Hemm hawnhekk li jitwildu hekk minn ġu fomhom, oħrajn jagħmluhom hekk in-nies u hemm oħrajn li jsiru hekk minn rajhom minħabba s-santna ta' smawiet. Min jista' jifhem, jifhem. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Xi ħaġa tkun li tkun. Din hija il-kelma tal-Fariżej meta ġew jistaqsu l-Ġesu jistax raġel jitlaq lil martu fuq xi ħaġa tkun xi tkun. Ridu jkunu jafu jekk jistax wieħed ikollu l-libertà illi jinħall mir-rabta ta' żwieġ fuq xi ħaġa tkun xi tkun. U Ġesu huwa ċar fit-tweġiba tiegħu. Jgħid dak li jgħaqad Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. Jgħid illi għalhekk raġel iħalli lil martu, iħalli lil ġenituri tiegħu u jingħaqad ma' martu u t-tnejn isiru ġisem wieħed. Għalhekk mhumiex iżjed tnejn imma ġisem wieħed. Din hija rabta intima illi tfisser għalhekk illi dan hu l-iskop anki ta' Alla meta ħalaq il-ħajja ta' żwieġ li t-tnejn ikunu ġisem wieħed. Hija din ukoll il-wegħda li jagħmlu l-miżżewġin fi żwieġ. Meta jgħidu jiena nieħu lilek b'marti jew nieħu lilek b'żewġi u nwedek li nkun fidil jew fidil għalejk fir-risq it-tajjeb u l-ħażin fil-mart u fis-saħħa u li nħobbok u nirrispettak tul ħajti kollha. Jew għeda sabiħa, jew għeda kbira, jew għeda ta' responsabilità kbira, immija weda li hija possibbli blajnuna li jagħti Alla għax hu Alla li ħalaq din il-ħajja ta' żwieġ. U ninnotaw x'differenza tagħmel. Altru wieħed jidħol għal ħajja ta' żwieġ b'dal-ħsieb u b'din il-weda. U altru minnaħa l-oħra jidħol ħajja ta' żwieġ bil-ħsieb kif intqal hawnhekk fl-Evanġelju li tista' tħalli lil martek jew iż-żewġek fuq xi ħaġa tkun xi tkun. Hija mentalità nafu mifruxa wkoll. Imma differenza li tagħmel il-weda quddiem Alla illi
għandha fiha l-qawwa għaliex il-mulej jagħti din il-qawwa li ssostni lil miż-żewġin fil-ħajja tagħhom qalb id-diffikultajiet, il-sfidi, kultant anki kriżijiet li jinqalgħu ma' żmien. Alla jagħti din il-qawwa biex tħares lejn dawn il-mumenti mhux bħala ħajt li ma tistax tinfet, ostaklu li jimblokka, imma bħala opportunità l tiġdid fir-relazzjoni ta' mħabba. Nafu illi hemm sitwazzjonijiet dolorużi anki llum fil-ħajja ta' żwieġ u nafu li ikun hemm okkażjonijiet fejn buġieħ ta' qalb koppja ikollha tissepara. Ħansemmi eżempju fejn hemm pereżempju kultant vjolenza domestika u persuna tkun qiegħda tissawwat fi żwieġ. F'dak il-każ, il-wegħda li tħobb u tirrispetta, inti tħobb u tirrispetta lil min qed isawtek billi ma tħallihx ikompli jagħmlek vittma ta' abbuż. Illa li din mhix xi ħaġa tkun xi tkun imma hija kwistjoni tad-dinjità tal-persuna, ir-rispett lejn id-dinjità. U Alla jrid li aħna nirrispettaw dejjem il-kull persuna ġbija tiegħu li qatt ma naċċettaw sitwazzjoni ta' abbuż illa għaliex din tmur kontra id-dinjità tal-bniedem. Jeżistu sitwazzjonijiet dolorużi u minna li jitolbu huwa l-appoġġ u s-solidarjetà għal min qed ibati. U għalhekk illum nitolbu lil Alla, ispirati minn din il-kelma tiegħu, l-ewwel nett nitolbu għal miż-żewġin biex jarfu jgħixu b'fedeltà il-wegħda li jagħmlu fi żwieġ u biex Alla jagħtihom l-għajnuna qalb id-diffikultajiet u l-problemi tal-ħajja. U nitolbu wkoll għal dawk li daqu l-mor fir-relazzjonijiet tagħhom ta' mħabba biex isibu dejjem l-appoġġ u s-solidarjetà, speċjalment fil-mumenti ta' tbatija tagħhom.